Il-prosekuturi Belġjani ammettew li investigaturi finanzjarji ħawdu l-isem tal-membru parlamentari Ewropew Malti Daniel Attard ma' persuna oħra bl-istess isem fl-investigazzjoni dwar allegat tentattiv tal-kumpanija Huawei biex tinfluwenza membri tal-Parlament Ewropew. Skont rapport fis-sit awtorevoli Politico, li Żball ġie spjegat fitra mibgħuta lill-Kumitat tal-Affarijiet Legali tal-Parlament Ewropew. F'Mejju li għadda l-prosekuturi kienu talbu lill-Parlament Ewropew ineħħi l-immunità parlamentari tal-Europarlamentari Malti Daniel Attard biex ikun jista' jiġi mistoqsi brabta mill-investigazzjoni. Ismu kien ħareġ fid-der wara li attenda logħba tal-futbol fl-istadium ta' Anderlecht fil-preżenza tal-lobbyist tal-Huawei li kienet jiġi investigat. Parti mill-każ kienet ibbażata fuq sensiela ta' pagamenti li l-prosekuturi qalu li setgħu jindikaw tranzazzjonijiet suspettużi. Madankollu issa jirriżulta li dawn il-pagamenti fil-fatt kienu indirizzati lil persuna oħra li għandha l-istess isem, avukat Malti li kienet jaħdem fuq applikazzjonijiet għall-iskema ta' ċittadinanza b'investiment. Skont rapporti dawn il-pagamenti huma meqjusa bħala tranzazzjonijiet leġittimi marbuta max-xogħol professjonali tiegħu. B'reazzjoni għal dan l-iżvilupp, il-membru parlamentari Ewropew Daniel Attard qal li mill-bidunet sosta l-innoċenza tiegħu u offra kooperazzjoni sħiħa mal-awtoritajiet. U qal li Żball juri kemm huwa importanti li l-fatti jiġu verifikati bir-reqqa qabel ma ssir ħsara lir-reputazzjoni ta' persuna. L-investigazzjoni dwar allegat lobbying tal-Huawei fil-Parlament Ewropew għadha għaddejja.